Għal dawn l-aħħar 18 sena l-kumpanija Teatru Real żammet l-appuntament annwali tagħha billi tellet pantomina u din is-sena ma kienitx anqas bil-pantomina The Jungle Book. Id-direttur tal-pantomina Pawlu Testa stqar li din il-pantomina imiżawda b'satira politika li l-udjenza saret tilqa' bidejja miftuħin. Testa nnota li tul is-snin l-udjenza mmaturat b'tali mod li saret taċċetta s-satira politika tant li llum saret parti integrali mill-pantomina. In-nies li hawnhekk turu wkoll kemm għandna poplu matul huwa li tkun l-iktar tkun qed tistenna hija s-satira fejn jitlu ċajt fejn jitlu politikanti u l-politika. Tkun qed tistennihom jistgħu jkunu fuq partit, jistgħu jkunu fuq partit ieħor, in-nies titħaq. Ġifieri din mhux xi ħaġa attività organizzata mill-Partit Nazzjonalista jew mill-Partit Laburista, hija xi ħaġa nazzjonali, però turi wkoll tkun qed tistennihom li hija xi ħaġa b'saħħitha fil-pantomima li ma tistax ma tagħmilhiex jiġifieri. Għamel enfasi wkoll għall-użu tal-Malti fil-pantomina u kif mill-qafas tal-istorja bi kreattività tista' toħroġ xeni oħra ferm interessanti għall-pubbliku. Distabbilixxiet ruħha bħala waħda mit-top tal-pantomimi però bil-Malti. Xi ħaġa li dejjem emment fiha qabel ma bdejt nagħmilha. Qed tifhem jiġifieri u baktikament u mbagħad għandek bil-Malti jekk kif għadd u għandek l-istess affarijiet li hija l-pantomima tradizzjonali. Jiġifieri dak ma tistax toħroġ minnhom. Għandek storja żomm il-qafas tagħha però għandek il-liċenzja li toħroġ il barra minn hemm. Iżżid kemm trid jiġifieri u tagħmel dak li taħseb li hu biżżejjed għall-ispettaklu. Fil-wirja li żorna ta' din il-pantomina fl-Istitut Kattoliku ma kienx hemm fejn toqgħod labra tant li se ssir wirja oħra fil-5 ta' Jannar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.